F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Mulej Ġesu, inti r-raj tajjeb, inti timxi fit-toroq u l-pjazzezz tagħna, tidħol fil-bini għoli u fl-inħabi foqra, u takkumpanja fis-skiet miljuni li jfittxu sens qalb il-ħsejjes u l-ġiri. Inti taf, Mulej, il-qalba tal-belt, id-dawl u d-dellijiet tagħha, l-ħsejjes u s-solitudni tagħha. Aħna nafu li l-bliet huma magħrufa bħala postijiet tal-libertà u opportunità, iżda jistgħu jsiru wkoll spazji ta' anonimità u iżolament. Għalhekk illum qed nitolbuk sabiex nibdew inħarsu b'għajnejn ġodda li jkunu kapaċi jiskopru art fertili fil-ħajja urbana biex ixandru l-Evanġelju tiegħek. Għatina fidi kreattiva u profonda li ma tibqax biss kliem, iżda titlaħħam permezz ta' ġesti sempliċi u affettivi. Għamilna knisja li toħroġ il-barra, li tkun kapaċi tilħaq il-periferiji, li tikkonsra lil dawk li jħossuhom waħedhom u li tiżra l-fratellanza u l-konnessjoni minflok ma taqta' qalba u tibqa' indifferenti. Mulej, jalla l-komunitajiet urbani tagħna ikunu djar miftuħa u li joffru merħba, postijiet fejn ixerdu t-tama, fejn ħadd ma jħossu inviżibbli u fejn il-ferħ tal-Evanġelu tiegħek jiddi fil-ħajjiet moħbija ta' tant aħwa. Għamilna xhieda tiegħek fil-belt, missjonarji kuraġġużi u kreattivi li jxandru l-imħabba tiegħek permezz ta' ħajjithom, imħabba li kapaċi telep l-għaġla, l-istorbju u l-anonimità. Amen.